kbira tremenda tiegħek. Mulej grazzi li inti urejt li maħabba tiegħek lejja permezz ta' ibnek Ġesu Kristu. Kellimni, għatini revelazzjoni u trasformani. Ħansir nixbaħ iktar dejjem il-Sidi Ġesu Kristu. Niddekjara li jien għandi dak il-bibliotejk li jien għandi u jien kapaċi għal dak il-bibliotejk li jien kapaċi u jien sejjer il-fuq u mux l-isfel. Jiena nkompli nikber u nizdit muli għaddis bil-bosta aktar minn dak kollu nista' nimmaġina jew naħseb permess tal-qawwa li taħdem fija ta' Ġesu Kristu għal glorja tiegħek missir. Amen. Halleluja, glorja l-mulej. Morru malajr fl-ewwel Ġwanni kapitlu 4. Dal-aħħar bat stil li meta naqbad serje ta' talim naqbad skritturi li nużom bħala the foundational scriptures. Bħalma għamil dik is-sensiela tal-grazzja u ovvjament ħankomplu nitkellmu fuq il-grazzja, infatti ikkalla jrid bej il-lejla għada ħajkun hemm messaġġ fuq il-grazzja fuq il-River of Love Malta English li huwa powerful ħafna powerful. Kont għamiltu xi senta ilu u dal-ġimgħa kont neditjaħ. Kull darba kun ħaneditjaħ, kull darba jinqara li xi ħaġa. U meta rajtu bdejt nisimgħu ngħid mhux għax ippretkajtu jien hemmet kemmu powerful. That we are sons of Abraham, jismu sons of Abraham, not of Moses. Hija revelazzjoni diġà weħda. Anyway, l-iskritturi li bħalissa ħankun qed nuża huma dawn it-tnejn żgur. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4 dawn huma il-foundational scriptures li ħankomplu nibnu l-argument talim lil-mulej u immeditawhom ta' spiss. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17. Halleluja. Vers 17. Alla huwa mħabba dik huwa vers 16 u min jammar fl-imħabba jammar falla walla fih. Ovvjament hemmhekk jitkellem fuq la mħabba agape, l-imħabba tal-Alla, mhux imħabba naturali tal-bniedem. U l-imħabba ssir sħiħa jew matura fina meta aħna inqawwu qalbna għal jum il-ħaq għax saħansitra f'din id-dinja kulħadd jgħid f'din id-dinja aħna sirna bħalu. F'din id-dinja aħna sirna bħalu. Għamela personali, f'din id-dinja jiena sirt bħalu. Għajdu bl-Ingliż. As he is, so are we in this world. As he is, so am I in this world. Jissi meta inti timmedita dik biss, meta timmedita just dik biss, moħħok irid tkun jisplodi. Għax inti mhux qed jgħidlek la tmur il-ġenna ħad tkun bħalu. U qed jgħidlek li inti diġà bħalu. Issa diġà bħalu. Imma issa hemm żewġ veritajiet. Il-verità tal-Alla u l-verità tiegħek. Issa l-verità tiegħek ma tbiddilx il-verità tal-Alla. Xi tfisser? Jiġifieri hemm il-verità tal-Alla li hija assoluta ma titbiddel qatt u ma titbiddel għal ħadd u ma titbiddel ħadd. Però mbagħad hemm dak li huwa għalik huwa verità. Jiġifieri li jiena nkun għadni mhux qed nara x'qed jgħid Alla li jiena suppost qed nara. Għax inti dijek toħodha kif suppost noħduha, kelma b'kelma, di għalija ma tagħmel sens. Ħanejda bl-Ingliż. The things of the kingdom, God did not say them to make sense. Some may not. But senses is this. You're dealing with flesh when we're talking about senses.
but they deal with the Spirit. And the Spirit of God in you, l-Spiritu tal-Alla fija u fik, agrees with that, but my mind does not understand that. Ma moħħi ma jifhmux. Għalhekk inti għandek bżonn timmatura u kull jum iġġedded ħsibietek, femietek. Jiġifieri biex jiena nifhem dak li Alla jifhem. Biex jiena nifhem kif Alla jridi nifhem. Biex jiena nara kif Alla jara. Biex jiena nara kif Alla jixtieqni li nara. U l-Kristjan għandu żewġ realtajiet. Hemm dak li Alla jgħid li jienu u hemm dak li jiena nara fil-mera li jienu. Wieħed huwa etern, stabbilit, li ieħor huwa proċess qed jikber, qed jimmatura. Issa ħafna mill-Kristjani l-unika realtà li jikkonsidraw hija di. Li qed jara, jħoss, qed jifhem. Di l-realtà li ħafna Kristjani jgħixu. Għalhekk meta ħafna Kristjani jew ċertu Kristjani jitkellmu b'revelazzjoni, il-Kristjan li jgħix f'din ir-realtà jgħid lil Kristjan li jgħix f'din ir-realtà too much. Brainwashed. Imtektek. Jara kbir. Ifissat. Għax ħafna li jissejħu Kristjani u mhux qased nitkellem għal Kristjani reliġjużi li għandhom biss tekketta. Qed nitkellem għal Kristjani li vera daqgħu twelid minn ġdid. Ħafna xorta hawn jgħixu. U l-challenge tiegħi kontinwu tiegħek illa jiena ninqala minn hawn. U r-realtà tiegħi u r-realtà tal-Alla jkunu ħaġa waħda. Hija possibbli, hija ottenibbli, ma mhijiex faċli. Hija possibbli, hija ottenibbli, ma mhijiex faċli. Allura meta inti taqra din l-iskrittura, u aħna nafu l-iskrittura hija l-kelma tal-Alla, u hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq xi ktieb ambigu, qed nitkellmu fuq l-ewwel Ġwanni kapitlu 4. Ġifieri mhux qed nitkellmu fuq xi ktieb tal-Levitiku li toqgħod tistudja fuq kull waħda xi tfisser. Din hija kelma straight to the point. Bħalma hu hekk aħna fid-dinja. Imma murejt il-moħħu kif imma dik. As he is, so am I in the world. Allura meta inti xiġifieri bħalma hu, bħalma Kristu hu ħana ġara wadi. Li jiena llum sirt bħalu, f'din id-dinja jien diġà sirt bħalu, bħalma hu diġà. Moħħi ma jifhimx. I mean, I'm so happy about that truth, but my happy is going like chum chiki boom, chiki boom, chiki boom, chum chiki boom, boom, boom. It's like, man, I don't get it. Oh yeah, I love. Nifhem il-fidi, u nifhem il-righteousness, u nifhem il-pat, dak nifhmu nistudjaw u niklu. Imma this is a reality. That as we began, you have to take the lid off. Titneħħi latu. Għandawk li rġajtu poġġejtu ħlura, għabbat latu, u neħħi. Ejja, iftħu latu. Neħħi latu. Remove the lid. You see right now, because this violates anything religion teaches. Din tkisser u ġarraf kull ħaġa reliġjuża tgħallem. U laqqas nitkellem. Ftakkar intom ħanidkom aħna. Ħafna minnkom intkom kellkom revelazzjoni u Alla ħadd ma kienx hekk, jekk inti ġdid jew ġdida u għadek ma rafx il-Kristu bħala sidek u Salvatur tiegħek. Il-mulejjejnek ħatifhem il-kelma tal-lejla. Imma ħafna minnkom intkom doqtu il-libertà. Dil-ġimgħa kont ma' min kont nitkellem. Daqs kemm nitkellem ma' nies. Ħanfittex il-files ta' għalli waħda l-files. Kont nitkellem ma' xi ħadd rigward ir-revelazzjoni tal-kelma.
ħanilkom x'inhu huwa l-proċess tal-ħajja Kristjana. Ġieli ħassejtukom għaliex xi ħadd jissejjaħ Kristjan bħalek mhux qed jara l-istess ħaġa li tarenti. Ġielu? U qed naqraw l-istess Bibja, u qed inħobbu l-istess Ġesu. Kull min twilet minn ġdid, mela kull wieħed minna aħna twilidna fid-dnub, twilidna maksin, twilidna skjavi ta' dnub u ħadd u ma talbunix id-demonju ma talabniex il-permess. Bibja tgħidlek ġejna maħkuma dominati mal-ewwel bid-dnub u bil-mewt. Romani kapitlu 5 vers 15-17 mal-ewwel ġejt id-dominat int. Il-mewt id-dominat. Id-dnub id-dominak. Ħadd ma kellu joqgħod jgħalmek tidneb. Kont professional sinner the moment you were born. Issa, meta s-sidinta xġara, mela jina u inti kbirna u twilidna f'din id-dinja. Ħantikom stampa kera biex tifmu. Mela li kuka l-impenġilkom, jina u inti kbirna twilidna ġoċella mudlama bla nifs u imwaħlin u katenati minn idejna, minn saqajna, minn malħaj. Kem bil-kem qed neħix, qed neżisti. U ħafna minnhom, ħafna mid-dinja għadhom hemm u jaħsbu that's life. U inti tixellek il-bozza u x'inkun tgħid there's gotta be more, hemm iktar minn hekk. U titlob, u issa ovvjament din hija r-realtà spiritwali qed nagħmluha parallel kif aħna twilidna fl-ispirtu biex tifhmuni. U inti xi darba qed tillalla mulejjejni, eħlisni. Dak kien il-mument li inti twilit mill-ġdid. Meta twilit mill-ġdid inti, Kristu ħelsek vera. U ħelsek totali. Imma ġara hekk. Waqgħu l-ktajjen minn majdejk u ma saqajk. U inti kemm fraħt. Bdejt tajja titwerżaq u taqbes f'dik il-kamra hekk bil-kemm għandek id-dur. Sewwa u bdejt hallelujah, glory, I'm saved. Tifhem? U inti ħafna ħasbu li that's all there is. Wara ftit, inti ndunajt li there's more. U għed, mulej! Eħlisni! Issa, inti mux tiġa kont meħlus għalfet tgħidlu eħlisni. U l-mulej fetaħlek din il-bib tal-ċella u tħall ġo sala kbira. Kemm minnkom li kieku inti tkun f'dik is-sitwazzjoni tkun taf li issa meħlus. Kun meħlus inti? Iva jew le? Int meħlus, anka fl-ewwel fażi int meħlus. Imma m'intix meħlus. Fit-tieni fażi int meħlus imma dak m'intix meħlus. Ħafna jibqu fit-tieni fażi. Huma meħlusin, imma dom mhumiex meħlusin. Mela s'issa inti ġejt issa minn komra ċella waħdek fid-dlam marbut mal-ħajt, esperjenzajt l-ewwel ħelsin. It-tieni issa għandek it-tieni issa hija ġoħol għalmenu issa tista' tiġri daqsxejn, issa tista' tiċċaqlaq. Għandek iktar fejn timxi, timmanuvra u qed tesperjenza ħafna iktar libertà, ħafna jifqu. Sakemm darba ndunajt li there is more. Qabli jgħin nagħmlu mod fit-tieni fażi kien hemm Kristjani, sant qgħid ma' Kristjani oħrajn. U għallu lek jiex jippjaċiraw kemm esperjenzajna ħelsa, konna fid-dlam, brother! U inti tgħid vera kont fid-dlam imma there is more. Hemm iktar. U dawk li mhux qed jaraw li hemm iktar qed jgħidulek issa too much ta' kalma nara. U inti tgħid imma there is more. Hemm iktar. U inti terġa' titlob u l-mulej tgħidlu mulej I wanna be free. U jiftaħlek kanċer kbir. U issa tiġi f'bitħa kbira fiha s-siġar. Tista' tieħu nnifs tara l-arja, tara sħab, tara x-xemx, tisma' l-asafar isaffru. Però tbaqa' ħajt kbir jiċċirkundak. Però issa l-libertà ħafna kompert mal-ewwel fażi.
U ħafna jibqgħu hemm. Infatti, il-maġġoranza hemm jgħixu. Għalkemm inħelsu u ġew meħlusa ħafna, però dom laqqas jafu li xorta għadhom ġo ħabs. Darba ma jissejħekx mill-fors droga dak il-ħabs, mhux bil-fors jissejħ pornografija, adulteru, til, serq, darba jissejħ drajt. Il-ħabs ta' drajt ek. Il-ħabs ta' komdu għaw. Il-ħabs ta' jina tajjeb sejjer. Sakemm ikun hemm dawk il-ftit huwa ir-remnant il-fdal, dawk il-ftit bħal Kenneth Hagin, Reinhard Bonnke. Daw x'jagħmlu differenti minn jagħmlu qpija. Daw għalu no more walls. Irrid ngħix fl-ispirtu, ovvjament qatt ma they don't violate the scripture, imma the scripture inti ma taqrax minn Genesis għal bħal tgħid I finished the book. It's not a book you finish. That's a book that finishes you. If you read it and believe it. Allura mbagħad inti għandek nies li ma jridux jibqgħu fil-ħabs ta' tiġa semmejta kedda din it-tielet darba li qed ngħidha issa. Evangelikaliżmu, Pentekostaliżmu, Protestantiżmu, Kattoliċiżmu. Għalkemm hemm affarijiet tajbin u f'ċertu livelli hemm affarijiet oħrajn iktar tajbin minn livelli ta' qabel. Però Alla l-għawa evangeliku, l-għawa kattolku, l-għawa protestant, l-għawa pentekostali, l-għawa battist. Issa hemm affarijiet tajbin f'dawn u tajjeb ħodu. Imma tgħidx issa jiena f'din il-mold. Allura għaliex qed ngħidilkom hekk? Għax aħna bdejna din is-sena li l-Alla jrid jurina affarijiet li rajnihom imma subkonxjament għażilna li ma narawhomx. Rajthom u subkonxjament x'imkien f'moħħi fil-pedamenti mħawda ta' moħħi għalli tarawhom dawk because it's too much. Di waħda minnhom. As he is, so am I. As he is, so am I. As he is, so am I. Hallelujah. Għax saħansitra f'din id-dinja jiena sirt bħalu. Jiena dejjem tallimt li meta mmut ħansir bħalu. Tallimtu xi ħaġa intom? U mhux qed nirreferi għal kattoliċiżmu, għax il-kattoliċiżmu laqas qalu li ħammur hemm, qalu li l-ewwel jekk irnexxielek tagħmilha sal-purgatorju int. U illum smajt li l-purgatorju għalaq għax il-biċċa kbira jaqbdu l-purgatorju paw sejrin dritt l-ver. M'għandux iktar business. Allura jiena smajt li jew jiena midneb irid naddiru xmata taqlib biex niġi purifikar. Dak żgur laqqas. Umbagħad meta bdejt nisma' l-verità li ħallsitni mill-ewwel livell u t-tieni livell, bdejt nisma' li jien issa qaddis li jiena msalvat, innu bieti maħfura u bdejt inħeles. Imma ma bdejx nisma' li jiena bħalu da. Bdejt nisma' li xi darba ħadd tkun bħalu. Ma għalmuni li dak li hemm miktub ma narax. Are you getting nervous? Għalmuni, subkonxjament, il-reliġjon, il-natura, il-kultura aktar minn natura, il-kultura li ngħixu fiha, anke hija kultura kristjana, il-kultura għalmitni li
Ara ma tmux tara ċertu affarijiet għax inkella ħad tiġi majjar, ħad tiġi jitqu bik għax inkella ħad tkun too much. U li inti tiġi tgħid, murejt il-ċaħat tgħidulhom jien bħal Krista ta'. Tkun qed tgħid il-verità? Imma li dik mhix il-verità. Issa jista' jkun inti m'intix qed timmanifesta dik il-verità, imma xorta tibqa' verità. Jista' jkun li mhux qed nesperjenza dik il-verità, imma xorta tibqa' verità. U l-verità mhux jien inbiddilha, tbiddel lili. U dik hija l-istaġun is-sena li Alla daħħalna fiha, the year of more. Remove the lids, remove the limitations, remove these boundaries that men and religion has put. ħanaqralkom oħra simili. L-ewwel Ġwanna 2, vers 6. Glorja lilek Ġesu, l-Ispiritu Santu jgħataw. L-Ispiritu Santu jgħataw. Min jgħid li qiegħed jammar fih, kemm smajna li aħna, smajna talim fuq min aħna fi Kristu. Smajtu talim fina min inti fi Kristu? Smajt talim li min inti fi Kristu? Jekk tiġi rivrovlov smajtku. Imma fil-bidu ta' din is-sena l-mulej ċalenġjani there's more. Tajjeb, għallimhom kif huma fi Kristu. Tajjeb, prosit u hekk qiegħda fil-Bibja tgħid. Imma miktar ibni. There's more. Kif there's more than that? Oh yeah. Tidnejdilkom il-movimenti tal-Ispiritu Santu x'ġara matul is-snin. Matul is-snin il-mulej jitfa' l-Ispiritu Santu fil-Knisja. U Alla jtihom naqra revelazzjoni, jifirħu biha, issir denominazzjoni u jgħidu din hija il-verità. Meta mhux dik hija l-verità, dik hija biss parti oħra mill-verità li inti rnexxilek tara naqra iktar forsi minn dawk ta' qablek, imma ġejjin warajk li ħajaraw iktar. U inti mhux ikkritikah, kompli jimxi mal-Ispirtu. Kompli jibni fejn Alla bena, mhux ħajkontradixxi l-pedamenti, ma jistax imorru kontra l-pedamenti, ma jistax imorru kontra t-tagħlim ta' Kristu. Imma ftakar Ġesu, għalilhom jiena qed ngħidilkom affarijiet li intom ma tistgħux tifhmuhom bħalissa, però meta jiġi l-Ispiritu Santu jgħallimkom u jirrevelalkom il-verità kollha. U daw affarijiet li semaw il-Kristu jgħid. Mela min jgħid li jgħid jammar fih fi Kristu, jeħtieġ li hu jgħix kif hu stess. Mela jiena u inti meta nkejjel li l-nifsi u mhux faċli imma msejħin biex nagħmlu hekk, ma nkejjilx li l-nifsi ma kif inhu l-pastor. Erħilu li f'ħafna affarijiet u jalla nkun kapaċi ngħidilkom għal f'kollox ħajti. Ngħidilkom bħalma jiena nimita lill-Kristu meta u intom lili. U hemm affarijiet li ngħidilkom b'mod wiċċ minn quddiem bħalma jiena nimata l-Kristu inti ma lili. Però l-pastor mhux l-opinja tal-Kristjaniżmu. L-ebda pastor li naf fid-dinja, l-ebda apostlu, l-ebda profeta. Dawk huma doni, sejħiet, dilkiet, grazzi li Alla ta'ak biex inti matura. U mhux issir bħal pastor imma biex issir bħal Kristu. Qed tifhem? Issa mhux għax għalmek xi ħaġa issa l-pastor tibda tikkritika wara li dak il-pastor ħadtu, jew dak li dak l-apostlu ħadtu, dak li dak il-profeta ħadtu issa you have more ma issa we delete. Le, kompli kbier, ringrazzja l-Alla ta' daw l-istaġuni li inti tkun għaddej minnhom. Do not despise where you came from, but you continue to strive for more. Go for more. More and more. Amen. Hallelujah. Allura, illum ħankompli din is-sensiela ta' talim li jiena u int bħal Kristu issa. Issa, dak ifisser li meta jiena u inti, nafu l-Iskrittura tgħidlek li meta jiġi hu, għandna kif rajnija, meta jiġi hu aħna nkunu bħalu. Jiġifieri bejn issa u meta jiġi hu
Jiena u inti għandna ħafna xinqaċtu. ħafna xinqaċtu, meta jiġi hu mhux għalenna u ħajjamilna bħalu, aħna ħankunu bħalu. Hemm skrittura potenti. Kemm tkun ta' hawn jara? Hawn xi ħadd jara din skrittura? Ħanorikom skrittura li qatt ma rajtuha li għadha fil-Bibja tagħkom. Ħanitfa' ħassara. Miracle. Ġu. Dan hemm qiegħda. Morru kollha sin tlieta, ara ħassibuha, żgur ħassibuha. Issa tara kif seħħet dik il-profezija. Alleluja. Kolossin 3 isimgħuha. Jekk intom irxixtajtu ma' Kristu vers wieħed, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fej Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema mhux f'dawk tal-art. Ħassasikom mistoqsija. Di suppost jiena u inti fejn tiġa qegħdin ngħixu. Di mhix xi ħaġa meta inti tmut u tmur il-ġenna, di suppost bħala river of love, dan sirna kellna ħafna tagħlim u jkollna tagħlim fejn suppost diġà wasalna. L-inġeddu femitna li aħna nikbru fl-identità tagħna minn Kristu, kif ngħixu, kif nitkellmu, kif naġixxu. Dan suppost fejn aħna diġà aħna. But kulħadd jgħidha there's more. Come on, everybody say there's more. Ara ġejja more. Ġej iktar. Għax intom mittu, imma ħajjitkom hija moħbija fl-imkien ma' Kristu. Ħajjitna moħbija. Ħajti moħbija. Stenna ftit. Jekk Elvis ħajtu moħbija. Mela meta jiena niltaqa' ma' Elvis u nitkellem ma' Elvis, jiena awtomatikament irid inħossni qed titkellem ma' Kristu. Għax Kristu għax Elvis mejjet u moħbi. Għaliex taħseb Pawlu jgħid b'revelazzjoni tal-babaw meta jgħid illum aħna ma narfux iktar il-ħadd fil-ġisem, ma narfuh fl-ispirtu. L-ewwel 2 Corinthians 5:16. Għax Pawlu kellu revelazzjoni u nemmen li kien hemm oħrajn madwaru li kellhom dawn ir-revelazzjoni. Għaliex Ġesu qallhom meta taraw li taraw il-Missij. It was not just a nice quote. Because he was living in the realm of more. Listen, ħanidkom xi ħaġa powerful, għadha kif waslet li issa email fl-inbox. Għal Kristu, listen, għal Kristu, the more was his norm. And he had to learn the less. We are the less. And we are supposed to learn to be the more. Kristu dak li huwa the more huwa kien in-normali tiegħu. U rrid jipprova jdaħlu f'kuntest ta' uman. U forsi ma nafx qed nimmaġinaħ iħok rasu u jgħid kif ħajfhemhom minn dak, kif ħanfhemhom din il-biċċa xogħol. Okej, ħanaqbad iż-żerrija, ħadd forsi jifhmuni. Ħanaqbad il-ħut, forsi jifhmuni. Għax dawn huma affett tas-saltna kif ħanispjegalhom il-ġenna. Kif inti bniedem li jgħix fil-ġungla, kif tfehmu computer? Inti bniedem li għax dejjem fil-iħ tal-ġungla ma l-annimali slavaċu, ma t-tigri, ma x-xadini, ma l-kukkudrilli, u inti tiġi jennaf smartphone. U jibda jarani jitkellem ma' nies oħra. U dak jibda jħares għawara. Fejni. Jiena nibda da baħnan miskin. Dak mhux baħnan. Da ma jistax m'għandux kunċett vokabularju għal dak li jiena nieħdu for granted kuljum. Issa Kristu
dak li huwa sopra tiegħu kellu jdaħlu fin-natural. U jrid ifhemna, jrid jiskwizja daw l-affarijiet kollha biex jiena u inti nifhmu xi ħaġa. Aħna bil-kontra. Aħna in-natural. Kollox oqda u rridu nipprovaw nifhmu. Born again what? X'inhi dik xi what? Xi logħba tal-ludo? Naħdu ħafna affarijiet for granted, issa aħna fimnija suppost xi tfisser titweled miġdi. Però nintaqa' ma' ħafna Kristjani xorta waħda ma jafux. Mela, Kolossin 3 ħankomplu. Meta jidher Kristu li hu x'inhu? Meta jidher Kristu x'inhu? Il-ħajja tagħna. It's a nice scripture. Are you sure you're seeing what it says? Kristu huwa l-ħajja tiegħi. Mhux jiena ngħix għal Kristu, dak kulħadd jaf, jaqblu miegħi u ma jaqblux miegħi kulħadd jaf li Gordon John ma xejn għal Kristu. Jajruni ma jajrunix, xorta waħda jafu li qed ngħix għal Kristu. Imma li jiena Kristu le ma jafux. Issa, biex ma mhux naqaf xi ereżija jew taħsbu li naqaf ereżija, ma nkun qed naqaf l-ebda ereżija. Minix Kristu li bentala l-ħaj li ġi biex isalva d-dinja. Imma temnu intom xi miktub li bħalma hu hekk jien f'din id-dinja? Din l-istess, thank you. Din l-istess. Bħalma Kristu beda jgħidilhom jekk rajtu li rajtu l-missier. Ma jistax ikun jew int jew l-missier. U aħna għandna dik l-istess struggle, jew Gordon jew Kristu. Jew Mari jew Kristu. Jew Marlin jew Kristu, le ma jistax xejn. Le ma Kristu ma qax hekk. Ma qax Marlin u Kristu, għal Kristu hija Marlin. U Marlin hija Kristu. Għaliex taħseb Filippin kapitlu 1 vers 21 Pawlu jgħid, skrittura mensa biħa, jgħid ħajti hija Kristu. Ma jgħidx għal ħajtija ta' Kristu ta'. Dik oħra sabiħa, ma mhix hekk qed jgħid. Bħalissa taf kemm qed isir stretching exercise, hawnhekk bħalissa qed isir a big exercise of stretching exercise. U ħanejlek taf kif ħadu ħorġu minn hawnhekk. Għax tant qed tippruvaw taħsbu u għandkom tagħmlu hekk, imma dan huma riflessjonijiet li in-natura tagħna drajna naħsbu bħala evangelicals. Drajna naħsbu bħala Pentecostals. Issa li tgħidlek hemm iktar. Għax itallimna li ċertu skritturi naqbżuhom, għax la ma nifhimiex ma naqbżha. Menti tifhimha meta tgħid ħajti Kristu? Tifhimha? Dil-karawita tifhimha? Imma miktuba. U mhux waħda hemm bħalhom ta' fil-Bibja. Turrun u kollha bistament. Inkluż jien. Sakemm l-Ispiritu Santu qabadu widnejja qalli uj. Għalli taf li hemm affarijiet fl-Iskrittura li inti m'intix qed tara u taqrahom ta' spiss ma m'intix tarahom. Kemm minnkom temnu l-kelma Alla li l-Bibja hija l-kelma Alla? Fejn ma tifhimx itlob lill-Ispiritu Santu għar-revelazzjoni. U ir-revelazzjoni ma fiex limiti. Ma tistax tmur kontra l-kelma Alla, imma l-kelma Alla hija eterna. Issa, ħanibdew minn hawn. Isimgħuni. Hawnhekk tgħid Kolossin tgħid, meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Jiġifieri, jekk jiena u inti nimxu f'din ir-realtà li jiena u inti ħaġa waħda ma' Kristu, jiena u inti bħal Kristu, anke jekk ma tifhimix bħalissa, anke jekk bħalissa qed
qed kissillek il-pedamenti teoloġiċi kollha ta' moħħok. Don't worry, I understand. I understand. Għax l-istess tagħmel lili. Imma la għadha miktuba u mhux darba u mhux dartej. Mela Alla jridni nifhem affarijiet li żgur mhux ħejġu bil-fema tas-suke, tiġi mill-ispirtu. Sewwa. U meta l-ispirtu Alla tgħidlek fl-ewwel Korintin kapitlu 1 tgħidlek il-bniedem naturali ma jistax jifhem il-ħwejjeġ spirituali. Mhux ma jridx, ma jistax. U ġeneralment f'Malta, ngħidu f'Malta, ma ħsibx il-biċċa kbira mhux ħajkollhom problema jifhmu li Alla jħobbhom. Il-biċċa kbira li ntaqa' magħhom in-nies ma jaċċettawha, jemnuha u sa ċertu punt jifhmu. Forsi ma jifhmuhiex kollha, għax ovvjament li maħabba tal-Alla tantija vasta. Imma jaċċettawha jifhmu u jaċċettaw. Imma xorta għadhom qed jifhmuha bil-moħħ naturali. Meta nibdew nifhmu bil-moħħ spiritwali, bil-ħsieb spiritwali, immorru oltre u moħħna jibda sejrek kara. Il-biraħ rajt Avengers di xejdu l-aħħar wieħed. Jekk tajt il-ġużaj jgħidlek jisu. L-aħħar wieħed tal-Avengers. Kemm minnkom rajtu l-Avengers? Rajtu l-Avengers? Eternity War? Infinity War. U f'mument wieħed f'Infinity War ikun hemm xi ħaġa, din hija tieni darba li rajtu jew tielet darba li rajtu. U l-bieraħ vera ħadd pjaċir tagħna għax apparti li diġà tilkom ħafna minn daw il-programmi kollhom ħafna minn paralleliżmu mal-ispiritualità, ħafna paralleliżmu. Jonathan, Kurt, uħobbuhom dawn l-affarijiet. Tiftakar f'Infinity War Doctor Strange ġobna ħafna. Issa, all right, jagħmel affarijiet tal-magic. Aħna ħanħolluha bħala film għalissa. Pero Dr. Strange f'mument minnhom tiftakar ikun hekk u moħħu jsir tiftakar x'kienet jagħmel? Naħseb bħalissa ħafna minnkom bħalu tagħmlu. Taf għaliex beda jagħmel hekk by the way fil-film. Għax beda jara affarijiet li fin-natural ħadd ma minnhom ma beda jarahom, beda jara affarijiet f'universijiet oħra, fil-futur x'qed jiġri fil-futur. U meta aħna nibdew naħsbu fl-ispirtu, is-sukka tagħna naturali tagħna jibda ser oh my God ħan iġġamja, ħajssis jalla moħħi qaf naqra please. Għawna xaħta tifhmu. Tifhmu issa, ħan nibda għax ovvjament din kienet l-introduzzjoni. Ħana qabdilkom l-ewwel biċċa, dibżax mhux ħanagħmel għax inkella speċjal messi oħra. Imma morru mela lajna u inti bħalu u qegħdin bħalu issa mhux ħansiru bħalu, tiġà qegħdin bħalu, issa nifhimha jekk ma nifhimx that's my problem, jew that's your problem. Sewwa imma hija realtà hija verità assoluta. X'inhi hija l-ewwel ħaġa li Alla l-missier mela biex jiena rrid inkun naf isimgħuni biex inkun naf jien min jien irid inkun naf min hu. Għax inti imkien muħassib Gordon John Manshell miktub fil-Bibja u jekk issib tkun falsa. Allura biex inkun naf min jien irid inkun naf verament min hu għax min hu jien hu. U l-ewwel ħaġa li Alla qal fuq Kristu Ġesu, tafu tgħiduli? Min hu? Luqa kapitlu 3. Luqa kapitlu 3. Għal dawk li tridu iktar, nħeġġitkom tiġu għal-ikla tada fil-ħodu. Luqa 3. Di ovvjament jekk għalajt inkompluha, inkompli dan il-messaġġ nall-erba li ġej. Ħankompluh, timmissjawx. Luqa
Kapitlu 3, vers 21. Ġesu wara li tammet il-poplu, skużawni, ġara li wara tammet il-poplu, kollu Ġesu tammet ukoll u waqt li kien qiegħed jitlob, ismewwit infetħu u niżel l-Ispiritu Santu u der fuq sura ta' ħamima. U mis-sema ġie leħen jgħid: Int ibni Aziz, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Luke 9:35. Luqa 9:35. ħanaqra vers 30 mela. 35. U minn ġosħaban stama leħen jgħid: Dan u ibni l-maħtur isimaw lilu. Hemmhekk kienet fuq il-muntanja ta' trasfigurazzjoni. Mela ħanibdew minn hawn illum, mbagħad inkomplu. L-ewwel ħaġa li għandna rrevelat fuq Ġesu x'inhu? Huwa li huwa iben. Li huwa as the Son of God. Issa, tgħidha l-ħafna Maltin dik u jgħidulek no problem. Tgħidha il-Musulmani u jadduk brasek barra. Tgħidha nies ta' New Age, u jgħidulek of course, we're all sons of God. Sewwa, imma dit-terminoloġija li Ġesu Kristu għal ben Alla tant kienet ta' dida għall-Lut li fuq ardu joqtluh. Mela mhix ġast kwalinkwa eben, u żgur li tant femuh sew il-Lut bħalma sewwa li żgur għal dawk il-ħbieb forsi jew Musulmani, jew Ati, jew reliġjonijiet oħra, żgur li l-Lut dak li kienu jistudjaw l-Iskrittura femuh eżattament Ġesu ġirid jgħid li fuq dak l-istatement għaddew. U qalulu li qed jidaj. Għax ibben Alla fl-Iskrittura tfisser daqs Alla. And I shall shut down now until you go home and just think on that alone. Are you sure you want to go for more? How many of you are a bit nervous? Lift up your hand, be honest. How xaħat minnkom nervusi? Ġesu ma ġiex biex jagħmlek raġel tajjeb. Ġesu ġie biex jagħmlek bħalu. Are you sure you want more? Are you sure you want more? Are you sure you're ready for more? And I promise you it will be in the Bible. And not one scripture, several. But for many years you chose not to see. U dak kollu rridu ngħidu biss għall-glorja tal-Alla. U jekk tiġiblu l-glorja tal-Alla, għaw xaħat jixtieq iġib l-glorja tal-Alla. Mela kun dak li Alla qallek. Għax bekk jirċievi glorja Alla. Jekk kiena u inti nkunu jiġifieri ngħixu dik il-verità li Kristu ġie biex jagħmilna, dik iġiblu glorja lil Alla. Inti taħseb li meta toqgħod tgħid jiena dudu, jiena ħmix tal-art, taħseb dak iġiblu glorja lil Alla? Naħseb jitaxxa qiegħed fil-ġenna joqgħod jisfen jgħid jara ħaga m'għandi dudu ħelu. But believe it or not, ħafna Kristjani tal-born again hekk iridu jisimgħu. U they love it meta tgħidilhom għax jiena midneb bħal kulħadd. Għaw xaħat minnkom apart il-ġodda tinkludux il-konfusa.
Issek baddak kollu diġà u tista' tgħidha b'rivelazzjoni ħolli jdek ukoll inti. Imma hawn xi ħadd minnkom midimba. Ħolli jdek jekk inti midmel. Jiġifieri river of love ma jgħidux iktar midimbi. You've just already been disqualified by many churches. Tiġà sirtu kategorija għalikom. Qed tifhmu għaliex ma rridx inkun evangelical. Ma rridx inkun Catholic. Orthodox. Jew Protestant. You see, these are titles, number one, man-made. Mamula mill-bniedem. U jgħalquk f'ħabs reliġjuż. Tifhmu? Qed ngħidilkom ftit nuggets mur poġġieħ ġok tibda. Do you understand? This is too. Isma, il-Vanġelu nipretkaw aħna mhuwiex ta' din id-dinja ħwata. Il-Vanġelu li aħna nxandru mhuwiex ta' din l-art. Huwa mxandar fuq l-art, ma mhux ta' din l-art. U xewqa tiegħi għalija, ix-xewqa tiegħi bħala pastor u missierkom fil-mulej għalikom li intom tgħixu r-realtà ta' xi Kristu qal mhux x'Gordon qal. U jekk inti tirċievi xi ħaġa li ngħid m'għandix ngħidlek, how did you get it? I wanted to. Mhux bħal xi skużi ċwieċ ma ngħid għall-ebda sem jiġi jikkritikawlek meta nies ifiequ. Ma ke. Mela morru qalbi għandek, ħadd marradhom ma tħallihom morda. Il-fejqan għal nies tas-saltna huwa il-frak tal-ħobs. Għadek laqqas bejt ikoll il-laħament. Ftakarx li darba kont kellimkom ftit ilu. Il-fejqan huwa il-frak tal-ħobs li jaqa' minn fuq il-mejda tas-sit. Għax fuq il-mejda, għax ħafna għamexu, let's have a healing service. And thank God for healing service. But because we've had a healing, we thought we have arrived in heaven. Taf li għadek għaddi kol mil-kram zind qalbi. U tiġa skirt. Aħseb għadet tmut poġġi fuq il-mejda u tibda di kol ma' s-sultan. Aħna we've fed on some crumbs and we got drunk. Mux hekk Alla. Il-crumbs. Il-frak. Il-loqmiet ta' ħobs li waqgħu minn fuq il-mejda. Dak kien il-fejqa. U fuq il-mejda, meta tiġi fuq il-mejda, tinduna li jint u jien l-istess. Imma ħafna mhumiex lesti li jaraw da. Qed tifhmu ħwa? U ħanejda l-ispunt. Ħanejda il-punt. Xi ħaġa interessanti, l-ewwel darba li naraw fejn Ġesu jiġi identifikat bħala iben, hemm ħafna xi ngħid, my goodness gracious. Did nieħdu coffee break u terġgħu tiġu. Imma isimgħuni. Meta Alla nstema mis-sema u qal dan huwa ibni għażiż. Mhux bħal oħrajn dan huwa l-qaddej tiegħi. Dan il-messaġġier tiegħi. Dan huwa l-profeta tiegħi. Alla ma għaxek, għal dan huwa ibni. X'kienet l-ewwel tentazzjoni ta' Kristu? Int veru iben Alla?
You see, that's where we have to start. X'kienet l-ewwel battalja li Kristu faċċja? Għax bħalma Alla hu ekku. Sa bħalma Kristu hu hekk kienu int. U għalhekk inti meta ssir Kristjan ta' veru tħoss l-irwifen kollha qamu kontrik. Hello, dak taf għaliex, dak mhux għax ġejt River of Love biss ta' dik parti, għax River of Love jaf x'laħam tieklu, intom ma tiklux ħobs hawnhekk. Intom steaks tieklu. Meta tiġu għaliex, għax ix-xitan issa jaf li we have another one that looks like Jesus. Allura x-xitan bħalma attakka lil dak li inti xbaħ, jattakka lil dak li xbħu. U l-ewwel ħaġa li jattakkak hija fuq l-identità tiegħek. Allura jrid ara ħiqgħod għid li inti born again okay issa la sejra issa m'hemmx nagħmel issa la born again. Imma ġas għalmenu bdejt li inti sinner salvat bil-grazzja x'inkella. Okay, I'm just, midneba salvat bil-grazzja ta' huwa. U x-xitan jgħid, ejja, ħada ta' balaħħa, praise the Lord. Mux għedaj, praise the Lord, imma msama. Imma l-moment li inti tibda tgħid, jiena bħal Kristu, xaten attaka! U ma tkun qed tgħid xejn dak li Kristu ma qalx, dak li l-apostli qalu u dak li ovvjament il-Bibja tgħid li int ir-realtà. Imma din hija għalhekk qed ngħidlek kisser il-mold, żgħajja mbaxxu rasna. Praise and worship team, wiġi please camp. Kisser il-mold. Din hija il-forma. Min dan il-messaġġ illum jien taf kemm ippretkajt? About 10% maybe. Forsi għada namlu 20. Ma nafx. Għandek ġuħa l-iktar jgħada fil-ħodu. Aħwa f'den hemm skrittura li kont se ngħidilkom ma nista' ngħidilkom li id-dinja qed tistenna mhux lil qaddejja talla, mhux lil profeti talla, lil-luliet Alla biex jimmanifesta. Hekk tgħid l-iskrittura. Imma peress li aħna waqajna skjavi ta' denominazzjoni ta' ħsibijiet li forsi qarajnihom fuq ktieb u mhux fuq dibuk il-Bibja. U għal forsi jista' jkunu tajbin imma żammewna f'dik it-tieni fażi. Fejn għalkemm kellna ċertu ħelsien imma Alla tgħidlek taf kemm hemm iktar. Taf kemm hemm iktar. Imma lest li taraħ. U la taraħ ħajattakkawk fuqha, ħajajruk. U ħajżeffin il-pastor fin-nofs. Il-River of Love. Inti l-importanti hija di. Dak li inti verament temnu huwa fil-Bibja. Dak li jiena qed illejla huwa miktub fil-Bibja. Imma meta tażel li taraħ vera, inti tibda tħossok nervous. My goodness, what are we saying? X'qed ngħidu li aħna bħal Kristu? X'qed ngħidu? ħajħadbuna eretiċi nibda ngħidlek. Mela qed tgħid li inti midneb. Ara dik kontenta jda volja ma sib skrittura waħda fil-Bibja tgħidlek. You see what we have accommodated our minds to? The lies of Satan, including in the Christian church. Għasem skrittura waħda li l-qaddis qatt tissejjaħlu midneb. Imma aħna bqajna ngħidu li aħna midnbi. Ħalli nistemaw umli. U għala tgħid x'midneb. Imma preferejna we fit in.
And God has called you to stand out. As long as you seek to fit in, and as long as you seek to be like everybody else, you are not a candidate to bring a change. Mintix kandidat biex iġġib bidla. Amen aħwa? Nitolbu. Gloria lilek Ġesu. Immedita daqsxejn. Tkellem mal-Ispiritu Santu għax huwa r-revelatur. Huwa r-revelatur. Mulej għaddis, jekk inti qed hawn illum u forsi qed tisma' dal-messaġġ għall-ewwel darba u tixtieq titweled minn ġdid u tixtieq tkun verament ta' Kristu u bħal Kristu. U mhux ħaġa li tista' tagħmilha inti din, ma tistax tagħmilha inti, mhux bis-saħħa tiegħek jista' jkollok il-Bible courses kollha u xorta tibqa' ma tistax. Trid ikollok revelazzjoni ta' min hu l-ewwel. Għax once li taraf min hu, mbagħad tibda tirrealizza min inti. Ejdi talba warajja, jekk inti tixtieq tgħid il-Kristu Ġesu jiġi f'ħajtek bħala sidek u s-Salvatur tiegħek. Jekk inti qed fuq il-YouTube u qed tara dal-messaġġ, ejdi talba warajja. Min qalbek. Jekk għandek bżonn fejqan f'ġismek, ejdi talba warajja. Jekk għandek bżonn ħelsien, ejdi talba warajja. U ejda b'revelazzjoni omot kull kelma. Ejda warajja, missier qaddis. U Alla tal-univers, Alla ta' bla limiti, Alla qaddis, Alla perfett, Alla glorjus, il-fuq u l-hemm minn dak kollu li nista' nimmaġina. Nitolbok issa minn qalbi f'isem ibnek Aziz Ġesu Kristu. Iftaħ li għajnejja, iftaħ li widnejja mulej. U għatini r-revelazzjoni. Ħalli nsir naf min int verament. Ġesu, salvani mid-dnub, salvani mill-jassar tad-demonju, salvani minn kull gidba tal-bniedem, anka jekk hija reliġjuża, salvani minna mulej, għallimni naħseb bħal ma jaħseb Kristu, nitkellem bħal ma jitkellem Kristu, naġixxi bħal ma jaġixxi Kristu. Skont il-kelma qaddisa tiegħek mulej. Anka jekk ma nifhimx kollha. Imma l-verità hi li bħalma int diġà hekk jiena diġà f'din id-dinja. U dan nista' nifhmu biss bl-Ispiritu Santu u bir-revelazzjoni. Aħfilli d-nubieti, aħfilli fejn jien weġġajtek, fejn jien illimitajtek. Ġesu, aħsilni bid-demm Aziz tiegħek. Kisser kull boundaries minn fuq ħajti, kisser ħitan li jiena poġġejt bejni u bejnek mulej. Allimni nagħarfek verament bil-qawwa tal-Ispiritu Santu tiegħek. Illum nemmen li mingħajrek jiena xejn u min kapaċi għal xejn. Mingħajrek jiena għadni mitluf, Ġesu. Abba missier, aħfilli d-nubieti. U grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu li inti battu f'din id-dinja biex imut għalija u biex permess tal-għawmin tiegħu li għamilni bħalu għaddis ta' Kristu, nixbaħ lil Kristu, iben Alla l-ħaj. Billum il-qoddim użani għal-glorja tiegħek. U għatini l-għadċu l-ġuħ ħansir naf iktar din ir-realtà tas-sema. Dan il-Vanġelu glorjuż
li ġi mistur matul iż-żminijiet kollha imma issa ġi rrevelat lili bl-Ispirtu Santu. Illum niddikjara jiena ta' Ġesu Kristu. Maħfur minn dnubiti. Ismi huwa miktub fil-ktieb tal-ħajja. Illum l-Ispirtu tal-Alla jgħammar fija. Illum dan il-ġisem mhux iktar tiegħi huwa ta' Ġesu Kristu. U għalhekk niddikjara li l-Ispirtu tal-Alla jgħammar f'dan il-ġisem u dan il-ġisem huwa t-tempju tal-Alla l-ħaj. Bil-grazzja tiegħek, bil-Ispirtu Qaddis tiegħek, jiena ngħix għalik u ngħix bħal Kristu fuq din id-dinja. Meta niżbalja f'dan il-ġisem, aħfilli mulej. Meta naqqa mulej, għajjemni. Erfani. Abba Messier, ħajsir minni skont xtejt il-kelma tiegħek. U irċievi mulej glorja min issa għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ringrazzaw il-mulej. Halleluja. Jekk hawn xi ħadd li għandek bħal toqol, tħoss bħal toqol fuqek. Ġesu jrid inaħilsek. Hawn xi ħadd li tħoss toqol fuqek, għandek toqol. Min dik il-persuna li tħoss bħal toqol tistħix, il-mura jrid jaħilsek, kolli dejk, hawn xi ħadd tħoss toqol fuq ħajtek, toqol, għandek toqol jisekemm xi ħaġa tafas fuqek, x'inhi dik il-persuna kolli dejk. Bla mistħija, 1 min iktar. 2. Ejjew law, ħanitolbu għalikom. Jekk hawn xi ħadd li dal-aħħar kellek ħolm ikraħ, kellek